għal-min tixtieq titlob, flimkien ma fadirrejtu l-edo u ċenaklu ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal-morda kolla biex il-mulej jieqaf magħhom. Nitolbu ħafna l-persuna li dawn l-aħħar xhur kellha diversi problemi dwar saħħitha u qed jiggravaw. Ġessu erġa' lura u għamillu ħajtu kif kienet qabel. Ġessu jina nafda fik. Nitolbu għal żewġi għax qiegħed jagħmel il-kimo. Ġessu nitolbu għal żewġi Rodrik għax għaddej minn depressjoni qawwija u għaddej minn ħafna żmien ikrah. Nitolbu dejjem għalih sabiex ifiq minnha. Nitolbu għal żewġi biex ma jkunx muġuh. Nitolbu għall-familja, għall-papa u għall-paċi fid-dinja. Nitolbu għall-Aziza ommi Paula, mulej għamel li terġa' tibda timxi, mulej żommi dejk fuq l-Aziz u l-Idi. Nitolbu għall-persuna li tħoss vojt kbir ġewwa fiha u għaddejja minn żmien ta' depressjoni. Nitolbu għall-raġel tiegħi għax qiegħed l-isptar. Ħenna l-morda kollha Ġesu u għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Nitolbu għall-persuna li tinsab l-isptar u qiegħda ħażin ħafna, ġiet operata u l-operazzjoni mar nexxietx. Nitolbu ħafna għaliha u għal dawk kollha li jinsabu l-isptar, l-aktar għal dawk li qegħdin flajtiju. Nitolbu għall-mara x'muġuha ħafna fir-rkub tiegħha u lanqas tista' timxi. Nitolbu għall-ibni Mattajas għax qiegħed jitlef il-vista ta' għajnejh. Nitolbu għall-missieri għax qiegħed f'kundizzjoni kritika. Tifkira Aziza ta' Alfred Mizzi li mar jiltaqa' mal-mulej fil-15 ta' Ottubru 2022 fl-età ta' 71 sena. Qatt minsi minn martu Lourdes u liedu Melanie u Aaron, in-neputijiet Kelly u Nicole, ħutu, ħut il-mara, l-irġiel u n-nisa tagħhom, il-familji kollha tagħhom. Qatt ieħor mulej il-misrieħ ta' dejjem. Tifkira Aziza ta' Angelo Mifsut li mar jiltaqa' mal-mulej fl-24 ta' Ottubru 2011 fl-età ta' 74 sena. Qatt minsi minn martu Lucy u liedu Horace u martu Elizabeth, Dorothy u żewġa Michael, Gejtu u martu Antonella, in-neputijiet Christian, Emerson, Leiden, Maria, Javier u Valeron, ħutu Zeppi, Grezzju, Consu, Rosu, Carmini, Fredu, Tonina, Dolor u Mari, ħut il-mara Nina, Salvu u Ġuża, l-irġiel u n-nisa tagħhom, Raba u Ħbieb. Qatt ieħmu lej il-misrieħ ta' dejjem. B'tifkira Aziza ta' Anthony Vella li mar jiltaqa' mal-mulej fl-10 ta' Diċembru 2013 fl-età ta' 82 sena. Qatt minsi minn uliedu Carmen u żewġa Adrian, George u martu Yvette, Marian u żewġa Paul, in-neputijiet Alicia, Christian, Nadesh, Maria, Julian u Matthew, il-proneputija Elaja, ħutu Michael u martu Maria u Gracie armla ta' Victor, ħut il-mara Salvu, Katie, Gracie u żewġa Salvu, Giuseppe u martu Maria, Kitty l-armla ta' ħuha Paulu, bosta neputijiet, Raba u Ħbieb. Qatt ieħmu lej il-misrieħ ta' dejjem. Nitolbu għar-ruħ l-Aziza ta' Antonia Bsajla li mietet fit-22 ta' frar 1999 fl-omor ta' 77 sena. Ħalli tibku t-telfa tagħha lil-żewġa, lil-wlieda, irġiel u n-nisa tagħhom, in-neputijiet, bosta Raba u Ħbieb. Qatt ieħmu lej il-misrieħ ta' dejjem. Nitolbu għall-ruħ Dennis Paċ li ħalla din id-dinja fil-25 ta' Ottubru 2018. Mibki minn martu Amalia u liedu Denia u Xaris, neputijiet Eliza, Neil, Noah u Emma, ħutu bosta Raba u Ħbieb. Tifkira Aziza ta' Emerson Mifsut li mar jiltaqa' mal-mulej fis-26 ta' April 2020 fl-età ta' 19 sena. Qatt minsi minn Nanni Giuseppa u Gajtu Abela, Angelina u Toni Abela, Jolina u Grezzju Mifsut magħrufa bħala Kalija. Tifkira Aziza ta' Giovanna Bonnici li marret tiltaqa' mal-mulej fl-4 ta' Jannar 2012 fl-età ta' 83 sena.
għat minsija minu lida Joe u Martu Rose, Carmel u Martu Doris, Mary u zewġa Joe Schwireb, Rita u zewġa Welly Giller, u Manuel, in-neputiji Joseph, Josien, Johan, Avril, Eleno, Silvio, Kevin, Franz, Albert, Joanne, Josien, Isabella u Diana, l-irġiel u n-nisa u l-arajjes tagħhom, il-pronepotijiet, huwa Lawrence Ellul u Martu Helen, ħut ir-raġel, mostaqraba u ħbieb. Għatija mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira għażiża ta' Godwin Schwireb li mar jiltaqa' mal-mulej fis-7 ta' Novembru 2021 fl-età ta' 62 sena. Qatt minn si minn Martu Julia u liedu Jesmar u tfajla tiegħu Lien, Jessica u l-arus tagħha Jesmar, Hutu Violet, Harry, Romy, Doris, Joe, Mario, Rosario u Tarcisio, il-familji tagħhom, Hut il-mara u l-familji tagħhom, raba oħra u ħbieb. Qatt jieħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Li tolbu għal ruħ Helen Schwireb li marret tiltaqa' mal-mulej fit-2 ta' April 1967 fl-età ta' 42 sena. Qatt minsija minn ulieda Violet, Harry, Romeo, Joe, Doris, Zaru, Mario, Tarcisio, l-irġiel u n-nisa tagħhom, in-neputijiet, huta u hut ir-raġel Franz, bosta qraba u ħbieb. Qatt jgħu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Tifkira għażiża ta' Melkin Farrugia li mar jiltaqa' mal-mulej fis-17 ta' Ottubru 2021 fl-età ta' 40 sena. Qatt minsi minn Martu Carmen u liedu Dylan u Hayden, ommu Mary u missieru Carmnu, ħutu Kevin u Martu Miriam, Marija, missier il-mara Zaru Armel ta' Maria Lourdes, ħu l-mara Paul u Martu Carmen, in-neputijiet Brandon u l-arusa Maria, Gabriel, Katrina u Mariel. Raba oħra u bosta ħbieb, qatt jieħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. B'tifkira għażiża ta' Michael Buħaġar li mar jiltaqa' mal-mulej fl-14 ta' Settembru 2022 fl-età ta' 66 sena. Qatt minsi minn Martu Carmen u liedu Kevin, Graziella u Ritjen, in-neputijiet Aiden, Kendra, Dejan, Jean-Paul, Jimmy u Kaylin, omm il-mara Helen, ħutu ħut il-mara u l-familjari tagħhom, kuġini, bosta qraba u ħbieb. Qatt jieħmu lej il-mistrieħ ta' dejjem. Għal min tixtieq titlob flimkien ma faderrejt għaledo u ċenaklu ġessu jiena nafda fik. Ibat il-natalba tijak b-SMS fuq il-numru 79-37-38-76. Ibatulna s-Santa, ritratti ta' anniversari, żwiġijiet, jew okkażjonijiet simili ta' min tixtieq titlob għalih b-email fuq ċenaklu ġessu jiena nafda fik @gmail.com. Jew inkella WhatsApp fuq 79-37-38-76. It-talbi x'għandar kuljum fuq Shake TV wara l-aħbarijiet ta' filgħaxija u anke fuq il-paġna ta' Facebook li jisimha għal min tixtieq titlob.